One News jinsab informat li ħafna investituri tal-Lavallet Multi Manager Property Fund qed iresqu l-ilment tagħhom quddiem l-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji. Dan minkejja li aċċettaw l-offerta tal-BOV u kellhom jirrinunzjaw għad-dritt legali li jfittxu l-bank għad-danni. Fl-aħħar jiem l-MFSA għamlet ċara li ma kien hemm l-ebda limiti fuq id-dritt li wieħed iressaq ilment, għalhekk dawk li aċċettaw l-offerta xorta jistgħu jresqu l-ilment tagħhom quddiem l-MFSA jekk jaħsbu li ġew mibjuha prodott li mhux suppost kien mibjuh lilhom. One News jinsab informat li l-ilmenti se jibqgħu deħlin anke matul is-sajf, għaldaqstant l-aktar rapport kruċjali fl-investigazzjoni li qed tagħmel l-MFSA dak dwar bejgħ ħażin mistenni jieħu aktar fit-tul biex ikun konkluż. F'intervista ma' One News iċ-ċermen tal-MFSA il-Professur Bannister iddikjara li jekk l-awtorità se ssib li kien hemm bejgħ ħażin se tieħu azzjoni xierqa. Il-Finco Treasury Management li qed tirrappreżenta numru kbir ta' investituri f'din il-kwistjoni hija tal-opinjoni li l-fond ma kienx mibjuh b'mod xieraq. Minkejja li suppost kellu jkun mibjuh lill-investituri b'esperjenza, inbih ukoll lil nies mingħajr esperjenza ta' xejn.